Fl-affarijiet essenzjali bħal prezz ta' ċilindru tal-gass u l-prezzijiet tal-petrol u d-diesel qegħdin dejjem jolew. Il-familji Maltin qegħdin jintlaqtu fil-laħam il-ħaj tal-affarijiet neċessarji, iżda mhux biss. Se jintlaqtu wkoll in-negozji li jaħdmu bil-fuels u d-differenza se jkollu jagħmel tajjeb għaliha jew in-negozjant billi jnaqqas mid-dħul tiegħu jew inkella jolli l-prezzijiet u d-differenza iħallasha il-konsumatur. Kliem is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Clyde Puli waqt il-programm Follow-up fuq Net FM. Waqt l-intervista, is-Segretarju Ġenerali Clyde Puli stqarr li din iż-żieda toħroġ il-mentalità ta' two ways to measures tal-Gvern Laburista. Semma kif l-2011 meta olew il-prezzijiet, Joseph Muscat waqt li kien għadu kap tal-Oppożizzjoni kien niżżel lin-nies jipprotestaw fit-toroq. Madankollu Clyde Puli tenna li d-differenza kien li meta olew il-prezzijiet tal-fuel fl-2011, il-prezz taż-żejt ta' dak iż-żmien kien ta' $115 Amerikan filwaqt li llum u ta' $76 l-barmil, jiġifieri in-nofs ta' dak li kien. Clyde Puli semma kif mill-lat soċjali il-familji Maltin huma milquta b'din iż-żieda fil-prezz. Semma kif aktar minn 72,000 persuna qed jgħixu b'paga tant baxxa li tagħmilhom parti mill-faxxa ta' nies li qed jgħixu f'riskju ta' faqar u dan se jkompli jżid il-pis fuqhom, pis li se jaffettwa wkoll l-ekonomija tal-pajjiż. Joseph Muscat fl-Oppożizzjoni kien niżżel lin-nies fit-toroq dwar żieda fil-prezzijiet tal-petrol u d-diesel meta l-prezz taż-żejt kien aktar għoli. U llum meta l-prezz taż-żejt huwa irħas huwa Joseph Muscat stess li qed jolli l-prezzijiet għall-familji Maltin u Għawċin.